Minkejja li l-akkużi fil-konfront tiegħu qed jiżdiedu kuljum, l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri għadu jgawdi l-libertà f'waħda mill-iktar żoni esklusivi u lussużi f'Malta. Għal 3 jiem minn fila Schembri semma f'xieda fil-qorti fost l-oħrajn minn Jorgen Fenek u minn Melvin Tewma, akkużati li kienu l-mandant u l-middleman fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Jorgen Fenek ripetutament iddikjara li Keith Schembri wissieħ waqt l-interrogazzjoni biex ma jsemmix ismu u kien il-Chief of Staff li ddettalu kif għandu jwieġeb lill-pulizija. Melvin Tewma min-naħa tiegħu qal li ġie kkuntattjat minn Kenneth Camilleri, ex uffiċjal tas-sigurtà ta' Joseph Muscat u raġel ieħor li tawh informazzjoni sensittiva dwar l-investigazzjoni fejn sa issa kollox jindika li dawn bagħthom Keith Schembri asserzjoni li qatt ma ġiet miċħuda. Iżda minkejja dan Keith Schembri qatt ma reġa' ġie arrestat għalkemm issa spiċċa jissakkar f'daru fil-Mellieħa biex ma jaffaċċjax lill-ġurnalisti li ta' kuljum qed jinġabru barra l-kumpless fejn jgħix. Il-ġimgħa filgħodu mill-villa tiegħu ħarġet biss martu li kif rat lill-ġurnalisti xenglet rasa u baqgħet sejra. Minkejja li jinsab fuq ġewwa dak li kien lit il-leminija ta' Muscat mhux wieġeb lanqas meta l-ġurnalisti ripetutament idoqqu l-qampina tad-dar tiegħu. Fl-isfond ta' dan kollu l-korp tal-pulizija ħareġ stqarrija biex jafżal il-pubbliku li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Madankollu ma jidhirx li dan qed iseħħ fil-konfront ta' Keith Schembri hekk kif il-pulizija marru għandu biss darba meta kien arrestat u ftit wara inħeles bla akkużi. Il-pulizija quddiem ir-residenza ta' Keith Schembri qed iduru biss fuq ronda. Għal-kuntrarju qed iżuru ripetutament Neville Gafà, ħabib personali ta' Schembri u impjegat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Ta' kuljum Gafà ġie osservat mill-ġurnalisti jidħol għand Keith Schembri fis-satra tal-lejl.